Tispjegalna l-ħidma tal-Moviment Patriotti meta ħriġtu barra dal-għodu tiltaqgħu ma' din id-dajsa Seastar li qiegħda barra mill-Ibra Maltin. Iva, kienet oġġett kien nagħmluh bil-fors, għax dawn ma kienx baqalhom provvista tal-ilma, nofs tal-għal kellhom. Provajna l-istajna, għena ħabib tagħna li għandu ranieri 12 footer, għabbejn iħsa sninu, domna xi sati biex naslu għax konna tqal, kienet riskju kbir. Għax id-dajsa kbira, ma' vapur monna, immaġinaw f'dak il-baħar imballa biex iġilmi il-bot, għamilna satej biex nħottuħ. Naħseb kien ħajqlibna darbtej, kena għet minna waqqa l-baħar qabżu għali huma minn fuq il-vapur. Iġiri kienet operazzjoni li ta' disprament najlek jien, ta' bil-fors. Aħna ma rridux ikunu heroes, imma laqqas ħallu daw żgħażagħ Ewropej imutu bil-għaċ, ġejna f'dal-istat tal-pajis. Mela min jalmi l-passaport il-bahar u jibqa diħelaw dak all-right. U dawn tfal Ewropej, ma naqblux magħhom forsi f'kollox, ħadd ma jaqbel ma' kulħadd, imma mhux titrattom hekk. U qed jiġu trattati hekk għax dawn qataw iż-żejża ta' ċertu NGOs. Skoprew x'qed jagħmlu għalhekk niżlu hemm bil-kollużjoni li hemm traffikanti. U ma ħadux pieċi għax there's big money involved, kif qal il-Komun ta' Ruma sanilu li l-flus mill-illegalità qed idaħlu flus għal-kriminali iktar mill-droga li hija sengelot illum. Issa timbrawhom razzisti, timbrawhom issa waħda razzist, jifi razzist. L-ebda membru minnhom ma qatt ġi mixli pajizu fuq razzizmu, dawn għandhom pedali notfa, tfal edukati, tfal daqsek, għadhom żgħar, ġifieri għalfejn il-ħdura. Għajdi l-ħdura, meta inti baqqas tkun għasfur, ma tteħx il-maħseb bħala bniedem. Għalfejn di, u jiena ngħidlek li għax għatalhom għata żejża il-min jaqla l-flus minn dil-miżerja. Pero ħafna mill-kontroversja hi partikolarment dwar il-missjoni u iktar dwar il-laqam li għandu dan il-vapur tal-Mibeda. Kif tirribattu intom għal din l-akkuża? Allura jekk jiena ngħidlek lilek, tirrepeti, jien nisajlek li rrid illum. Jiena inti għadd vapur tal-Mibeda mela xi ħadd qalaħħa. Li dan vapur tal-Mibeda, issa jekk inti jiena lilek għatlek xi ħaġa infamanti fuqek, ħadd ieħor għandu jirrepetih. Ġifieri x'inhu vapur tal-Mibeda x'għamel da? Da qed jipprova isalva l-Ewropa għalhekk Defend Europe mill-invażjoni għax iridu ġifieri xi tridu il-poplu Malti u l-poplu Ewropej li l-Afrika timxi lejn l-Ewropa. Hekk tridu, għajda xi ħadd tiddeċiedi issa da għadda l-paroli fil-vojt għax dawn ħodor u dawn razzisti u xifieri x'iridu allura. Mela ħajtunna fil-kastu l-addresses minn irid open borders, ħalibdew nieħdu l-addresses ħajgħodu magħna n-nies. Ħalli riġu, tridu open border ma ħuduha, imma jekk ma tidux hekk issa soluzzjoni. U spiċċajna kuljum noħorġu l-istqarrijiet u noqogħdu ħafna talb u ħafna please u ħafna nikkundanna u nikkundanna għaddu tikkundanna. Webru, l-Europa webru għallu ma katbu ġo sempliċi concert imwelwer, jek tbu l-ground imwelwer, kull fej jek tinżel l-underground imwelwer, jek tidu teħxu. Mela hemm is-soluzzjonijiet. Issa s-soluzzjonijiet sissa ma ħadmux. U naqblu naħseb, mela jensibu soluzzjoni. Diġà bdew qalbu lejn soluzzjoni u naħseb ir-rabja ta' ċertu NGOs għalihom kienet li diġà beda effettwa il-business tagħhom ta' ċertu NGOs. Jiena nixtieq inkun naf għaw Malta kif minn 3 NGOs fuq dawn l-affarijiet, fuq l-illegali. Spiċċajna xi 66 NGO. Mela dijaw il-flus fija bil-fos. Da bħal meta fetaħ l-ewwel video shop ta' Malta kien jikri, u mbagħad fetaħ tnej oħra miegħu u spiċċajna b'xi video shop. Għala għax hemm il-flus. Mela jien nixtieq ġurnalist intelligenti u ġurnalist serju jinvestiga dal-flejjes minn fejn ġejjin.
L-aħħar mistoqsija ma importax. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ċertu kommissjoni għall-mistoqsija. L-mistoqsija kienet dwar illi l-missjoni tal-Moviment Patriotti Maltin hi milli twaqqaf in-nies jiġu lejn pajjiżna. Però mbagħad intom bħalissa din tappellaw biex il-Gvern Malti jilqa' 17 il-persuna barra mill-Libra. Ir-risposta tagħkom x'inhi fuq dan? Naħseb ovvja dawn mhumiex illegali, dawn Ewropej ta' noqgħdu attenti ta' da jiċħad. Il-Gvern qed jiċħad. 17 il-ġuvnot u tfajla Ewropej, right, mill-Awstrija, mill-Italja, dawn mill-Ġermanja, minn Franza, Ewropej, ok? Jiġu għaw biex jimorru biex jisirfu ġo postu. Issa jiena għacċeċ darba l-Italjana ma stax tiġi Malta. Mela aħna il-Moviment Patriotti qegħdin kontra l-Ewropej, meta aħna Ewropej. Da ġen. U jiddispjaċini li waqgħu fin-nasba ħafna nies, ħafna media, tal-ewwel headline kien ħareġ ix-Ship of Hate. Għax dikha kienet unfair ħafna. Li tajdu Ship of Controversy, għax qed jaqla kontroversja, ma hate minn ma tuhomx ilma. Dak il-hate, itimutu bil-għaċċ u ma tihomx ilma. Hate iktar minn hekk, minn min? Għalfej waqajna f'dan l-liberalizmu sfrenat u maħmuċ li tħanna fih u kulħadd irid jirrepetih għalfej. Aħna ma nibżawx li noħdu kontra l-liberalizmu, għax il-liberalizmu esaġera issa, il-liberalizmu kisser il-familji tagħna, il-liberalizmu kisser il-valuri. Għalfej għad komplu dejjem taqbżu għall-liberalizmu, għalfej. Dik id-domanda.